korrett jekk ngħid kemm punt li inti kont mhux attivist politiku, ma kont intriga bil-politika. Kien qed tinteressa. Back in the 80s kont nazzjonist iktar minn fejn akademija. Fis-sens li żmien Carmen u Bonnici man kien żmien ikrah man, l-80s kienu żminijiet ta' terrur, onestament, roadblocks kull imkien jisna għandna qed ngħixu gulag, in a way. Bdejna l-iskejjel, this and that, Vannika Dami vantaġġ fuqha, diskors mant il-Papa, għandna fil-meetings tal-Fosu tal-Furjana. Diskors mant il-Papa? Ija, mela kien hemm diskors mant il-Papa għax kisru l-Kurja u l-Papa intervjena dak iż-żmien. Ġwan Pawlu it-tieni intervjena. Di ma konx naf dwar il-Papa. Ma l-Papa ġi fuq il-Fosos jew il-Papa mill-intervent għandna whatever u ġiri nistama leħnu. Meta dak iż-żmien, yes, meta dak iż-żmien nazzjonisti kienu jimlew il-Fosos satriton kienet tkun hemm in-nies. Kien hemm bżonn ta' bidla qawwija ġifieri, konna nneħedjaw f'komuniżmu estrem. Iskejja dak iż-żmien kellna numerous clausus ukoll ġifieri għandna kien xtaqt insir perit, ringrazzja Alla ma sirx perit, illum ġurnata u llum artist u qiegħed. Pesti minn tof kien inventa numerous clausus li għandna inti tażel jiena f'10 periti biss. 20 avukat, 30 tabib. Kien hemm limitu, u jien ma ġejx magħżul, allura awtomatikament meta tkun żgħir u tiġi miċħud minn xi ħaġa li tkun tixtieq tagħmel, awtomatikament għandna moħħok jibda jirribella. Tiġi dak iċ-ċekavara li tajt fox kemm għandu kulħadd man, xi ħadd qed jiddettali fucking ħajti fejn irid immur u fejn irid ngħix. Dak kienu dawk iż-żminijiet. U bekk li u kemm kien kemm kellek rubija mal-Partit Nazzjonalista? Mint fil-Partit Nazzjonalista bil-kunċett ta' xogħol, ġustizzja u libertà. Li bniedem għandu jaħdem għad-dinja tiegħu, għandu jkun hemm ġustizzja kollox dak iż-żmien kien hemm għandna tip ta' korruzzjoni differenti. Kienet fil-fucking bini u x'naf jien l-orisant tal-leħfel għandna ta' biċċart il-dak u kulħadd taħwit it-toroq kif kien hemm korruzzjoni kompletament differenti, mhux korruzzjoni bħalma saret dal-aħħar fucking 30 sena li tmant into a level of sadness more than badness. Ġej minn familja laburista jienu speċi rebellajt kontra situazzjoni ta' dana. And yes, I was like very vigilant at that time. Li nemmen f'Enekadami. Illum il-ġurnata tiġiġu għal man. I'm very sorry, tiġiġu għal. Meta tħares lura lej Mark li kien jemmen. X'tagħmel minn dak it-twemmin biex kif tqisu? Tkun għandek żgħir, tkun għandek blaħ temmen li għandek tirribella kontra sitwazzjoni fejn għandek ċerta oppressjoni. Yes. Infatti dak iż-żmien għandna anke konna morru dak il-concerts għandna kien hemm Rate Artists Music for the 80s Depression, which was part of the fucking whole culture, and Bertu nixorbhom People Smoke. Konna għandna isna tfal tilajna għanna against the machine. Kien hemm dal-ispirtu ta' ribellioni li ovvjament għall-età kemm kellek dak iż-żmien? 17 jappella u għalla jappella. Immens. Kollok dik ir-rabja tal-adolescenza trid tara fejn titfaħħa u kważi il-vjolenza li għandek ġo fik tiġġustifika għax jiena qed nirrebella kontra xi ħaġa nefasta. Kważi eroj jiena. Kważi, yes. Forsi xi ftit hemm eroizmu fiha l-affarijiet. Għax aħna konna ċirku ta' nies li konna in reality konna artistiċi wkoll għax kienet ġiet ivvuntata r-rokarja dak żmien. Konna ndoqqu tinjieħ għandna u kellna dik ir-rabja tinjieħ kienu ġal-ġetta għara biex għandna ħarot dak il-ġetta bexa ta' CIDs kien dak żmien. U kien għarku ġett mpejpux nafjena għandna. Il-ġetta x'inhi ġifieri? Ta' CIDs dak iż-żmien kellhom ġetta bex. Ġetta x'inhi? Karozza? Ġetta karozza. Karozza. Volkswagen ġetta. Ġetta x-xarri, mi spiexa bit-Taljan. Lukanda California. X'inhu? Hemm Lukanda California se ġetta?
Inti kull darba ġifiri nkun dak it-tella. Eżatt, kun għad nfittxu, eżatt, biex jina kun orientatu. Dak iż-żmien il-grupp li tlajna bħala bands ġo tinja, għanna kena dan is-sens ta' liberazzjoni li automatikament dak iż-żmien konna vera ħodor politikament anke kif nitbu lirika u kif għanna ħoġu aggressivament kontra s-sistema. U kif kontu tintlaqgħu? Kif konna nitlaqgħu? Ġifieri, meta tibda tikteb ċertu affarijiet u ovvjament dak kienu kunu wirjiet pubbliċi, le? Kienu kunċerti. Il-kunċert, il-kunċert kif kien jintlaqa? Dak iż-żmien qed nitkellmu jiena thanks to Philip Patch li kien ikkrea l-Rockaria. Dak iż-żmien il-bands konna ma konċerti konna kollha il-groupies man għandna jien kont inkanta kont showman man kont fucking gustus għal dak iż-żmien għandna podina kolli man ma dak iż-żmien kelli hekk. Kont nitkessa kont nagħti il-messaġġ man should fucking rebel against the fucking system, the situation and everything. Darba ġejt arrestat, żwed dak iż-żmien biex tiġi arrestat u jżobbuk 24 sjeda sa tsilma ma tafx xiex ta' ġifieri. Jibqa' arrestat. Ġejt arrestat waqt kunċert? Wara kunċert. Wara l-konċert. Kienu arrestaw, kienu ġabru Lili u xi 5 oħra għax konna għalajna da xej ta' polemika on stage. So. U x'kienet il-polemika? Interrogazzjoni fucking patetika jena għanna. Spettur Piko kien hemm dak iż-żmien. Li aħna qed nipprova noħolqu xi tip ta' mibeda lejn il-gvern. L-abnija tal-innoċenti, sorry, naf kif, I mean, you have to be fucking smart, sorry, raqazna għana xik tibtom dal ok, ħallu għamurru. Tawna tostu te, le, tawna jinkafjatu. ħadma baz. Ġaqsir għattem. Ija, tawna għattem, 24 sija. Id-depo? Id-depo, forjara meswen, wara. Ġira għattu kol. Normali, man. Jien pizza kienu ta' għannu infaċċata. Osta? Kont għamil ħbib biex nkun sinċir, għadni ħbib ma l-ispettur li kien arrestani dakinhar ta' depo sallum il-ġurnata, tifel tal-ostja. Hemm ċerta spetturi għalajnek ta' ħbib tiegħi l-ġurnata jibatuli għanna akwiet ostja marka, dak it-tip. Le da jinkoraġġini,